25 restawratur u konservatur li jaħdmu fil-qasam tal-konservazzjoni u r-restawr tal-patrimonju kulturali ġew rikonoxxuti b'warrant. Warrant li qed jinħareġ għall-ewwel darba mill-Bord tal-Warrants tar-Restawraturi u li għandu lan li jirregola x-xogħlijiet relatati mal-attivitajiet marbuta ma' din il-professjoni partikolari. F'konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta intqal kif bekk issa din il-professjoni hija protetta bil-liġi, partikolarment taħt il-kapitlu 445 fl-att dwar il-patrimonju kulturali. Il-professur Joen Kassar, membru fil-Bord tal-Warrants tar-Restawraturi, spjegat kif Malta hija waħda mill-ewwel pajjiżi fid-dinja li qed tpoġġi fuq quddiem din il-professjoni. Kuntenta ħafna li issa dal-pajjiż qabel dal-pass kbir li mhux ħafna pajjiżi jagħmluh s'issa li qed nirrikonoxxu din bħala professjoni, which is li xi ħaġa li jistħoqilha ħafna. Intant preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Kultura José Herrera li spjega kif dan huwa pass sinifikanti fil-qasam tal-patrimonju kulturali. Saħaq kif dan il-pass issa se jinkludi fih element ta' serħan il-moħħ hekk kif ix-xogħol fuq il-patrimonju prestiġjuż ta' pajjiżna ser ikun f'dat f'idejn individwi li qegħdin jagħmlu dan ix-xogħol f'ambitu professjonali u kuntest etiku. Hija professjoni indispensabbli għall preservazzjoni tal-patrimonju tagħna. Kien ta' pjaċir partikolari għalija għaliex din l-idea ilha li ġiet kontemplata u nħass il-bżonn tagħha 18-il sen ilu u domla 18-il sena biex wasanna fejn wasanna.